Mela, inselmilkom ħbieb. Illum xtaqt nitkellem ftit dwar il-każ illi smajna insomma llum fuq il-gazzetti qrajna fuq il-gazzetti dwar il-każ fejn mis-Sinjura Filizien Brinkat illi forsi bħalma tafuha ħafna kantanta kif ukoll evanġelista. Tajjeb fejn di ġiet maħlusa mill-akkużi fejn dak illi min għal min jiftakar ma ħanfakkar forsi għal dak li ma jiftakrux li kien program fuq Popolin fejn kienet mistiedna u fejn di bdiet titkellem dwar x'inhu id-dnub tan-nisel u x'ġieb id-dnub tan-nisel u fil-fema tagħha ovvjament u minn dak li taqra fuq il-Bibja u b'mod teoloġiku insomma bdiet titkellem neċessarjament sorry, kulħadd jaqbel ma' dik l-opinjoni, però dina bdiet titkellem fuq dak li bdiet taqra iswed fuq l-abjad b'interpretazzjoni tagħha li kellha kull dritt fil-libertà tal-espressjoni illi tagħmel dawn u teżerċita da bid-dritt. Tajjeb, ovvjament kien hemm oħrajn li kellhom dritt jikkritikaw dak li qed tgħid għax l-istess fuq l-istess ġifieri libertà tal-espressjoni. Però illi ġara waqt li dina insomma kienet qiegħda titkellem l-argument tagħha ġie spinjat u ma ħallewx titkellem u anke dak kienet li qalet il-qorti u din insomma mbagħad fuq is-social media qabdu din il-biċċa klipp insomma u ġiet spredjata u ħadet in-nar insomma u kien hemm diversi kundanni minn diversi nies ta' ċertu portata ġifieri anki kien hemm il-Ministru Giulia Farrugia, il-Ministru tal-Inklużjoni, illi min-naħa tal-Gvern din kitbet hekk fil-5 ta' Ottubru ħal naqra eżatt dak li kitbet diskurs tanti. Din mixejn għajr stigma taħt il-madma tal-fanatiżmu reliġjuż. Issa isbaħ waqt li programm Popolin persuna fuq il-panel qalet li min għandu disabilità, min għandu Down syndrome, jew minnu marit u frott ta' dnub. U somma għaltila għadek ma tafx kemm waġġajt nies. Issa dina qed tgħid persuna. Imma mbagħad għamlet attachment insomma tal-video ta' Filizien Brinkat, ovvjament. Jekk forsi ma rridx tgħid min il-persuna qalita billi għamlet il-video insomma fil-post tagħha. Dan il-post ġifieri daħlu diversi nies, ovvjament, il-Ministru tal-Gvern jitlu diversi nies fuqha jarawa, gazzetti, eċetera, eċetera. Insomma, ma jonqos u saru diversi shares, iktar minn 130 share ta' din l-kitba, ta' din in-way kondanna fil-fema tiegħi, tajjeb, hija opinjoni tagħha, għandha kull dritt fil-fema tiegħi li tagħmilha anki il-Ministru Giulia Farrugia mingħajr dubju, forsi interpretata b'dak il-mod u jiena m'iniex qed nikkuntesta l-libertà tal-espressjoni tal-Ministru, però il-libertà tal-espressjoni ukoll iġġib ċertu mbagħad responsabbiltajiet jekk inti tiżbalja. Mhix hekk jiġifieri jekk inti tiżbalja fl-outcome ta' dak li inti tkun tfajt ħanejtek f'dak każ fuq is-social media. U l-outcome kien jiġifieri li l-qorti issa nafu illi Filizien Brinkat ma stabetx ħatja. U biex inkompli fuq da il-post, apparti il-130 over shares ta' dan il-post kien hemm diversi ħafna kummenti li fuq minn 500 u insomma anke likes u x'nafien fuq din il-post jiġifieri din mbagħad spreadjat fuq is-socials left, right and center. Ovvjament ma naqas il-Partit Nazzjonalista illi l-mewġa sejra kontra Filizien Brinkat f'dan il-każ u kontra ovvjament Filizien Brinkat mhux biss imma anke kontra l-evanġelisti u dawk illi huma reliġjużi li forsi jaqraw il-Bibja iswed fuq abjad ħanejtek illi għandhom kull dritt nerġa' ngħid u għatu interpretazzjoni kif jaqraw li għandhom kull dritt u bħal hemm oħrajn illi ma jagħtux l-istess interpretazzjoni imma jaqraw il-Bibja forsi b'mod iktar differenti
u forsi jaraw l-istorja li hija b'istorja u mhijiex letteralment hekk kif ġrat. Li kulħadd għandu kull dritt ġifieri li jagħmel dan. Però il-Partit Nazzjonalista, il-Partit ta' Religio Patria, insomma, da ħareġ nitħaqax da l-Partit Nazzjonalista mhux l-ewwel darba li jagħmilha illi assistennija ġifieri minn dawn in-nies illi jirkbulek il-mewġa skont fejn sejra u jitfaw il-windsurfer u jitilqu insomma u jqogħdu jixxalaw fuq il-mewġa insomma għad-detriment anki ta' dil persuna f'dal każ ġifieri. Da mhux Mario Camilleri illi ikkundanna jew xi ħadd fuq is-social media u ġifieri noqogħdu nikkummentaw u that's it. Tibhem dan mbagħad ħadd toħloq katina ta' reazzjonijiet illi ma jispiċċaw għad fuq persona waħda dina ġifieri għamlet videos fejn dina kundannaw għal Flight Center u dan insomma il-Partit Nazzjonalista ħares qarrija li deret anke fuq it-Times fejn dan insomma bl-istqarrija Partit Nazzjonalista ukoll ikkondanna l-kummenti u kritika lil PBS għas-sorveljanza editorjali ħażina. U qal li l-kommenti kienu sensittivi u ħżina s-soċjetà. Il-partit qal li l-broadcaster pubbliku kellu dmir li jinforma u joħarreġ billi jżomm l-ogħla standards ta' rispett, inklużività u preċiżjoni. U dan l-inċident wara tluq preokkupanti minn dawn l-standards. U dina kienet għamel translation fuq it-Times of Malta. Kien hemm diversi persuni oħra il ħarġu jikkondannaw bħal muma kien Oliver Xikluna, insomma li qal tiegħu, xi ħadd Martin Mikallef, insomma dan qed naqra minn fuq it-Times, insomma hekk kien hawn xi post li anke mbagħad tħassru. Insomma, diversi nies insomma taw l-idea insomma jew nkella il-punt di vista tagħhom fuq dak li qalet fl-Isem Blinkat. Imma minn għandek żewġ partiti hawnhekk u nirreferi għal dak li qalet Ġura Farrugia anke dak li l-istqarri ħarġ Partit Nazzjonalista, ovvjament ħajkollok reazzjoni kbira għax inti aħna nafu li dal-pajjiż fortunatament għandek in-nax ta' bendu u n-nax ta' bendu jiġru wara żewġ partiti skont li jgħid wieħed jagħmlu. Ovvjament jekk dawn it-tnejn jiftehmu fuq xi ħaġa oħra tista' timmaġinaw illi għalax xajkun hemm mbagħad tan-nies illi kontra li ħarġu kontra insomma dak li qalet f'dak każ fil-Isem Blinkat. Da ġara kemm il-darba ta' ġifieri mhux l-ewwel darba illi ġrat, però dina dan huwa okkażjoni ħanejtek illi taraw kif il-politikanti fejn jistgħu jieħdu u jistgħu jagħmlu ħsara anki kbira u anki hawnhekk kellna kundanna, dil-kondanna ma kienx biss issa fuq favur fil-Isem Blinkat imma kienet kontra fil-ferma tiegħi anki ta' dawn in-nies illi ħarġu jgħidu sija Partit Nazzjonalista sija Ġulja Farrugia u naħseb jiena nistenna issa illi dawn in-nies illi kondannawha li kellhom fil-ferma tiegħi ukoll kull dritt li jagħmlu dan, però issa għandhom id-dritt għandhom id-dmir illi joħorġu jiktbu illi dawna kienu żbaljati anki f'dak li qalu u anki issa l-qorti qed jagħta favur fil-Isem Blinkat jagħmlu apoloġija u jgħidu li forsi li huma fehmu ħażin, eċetera, u jiskużaw ruħhom. Tajjeb u jarfgħu ir-responsabbiltajiet politiċi tagħhom da ma jistax tkun illi tagħmel dawn l-statements u ma taħorġux responsabbli. Ġifieri l-libertà tal-espressjoni fattikx id-dritt, tittik id-dritt illi tgħid li trid, tajjeb imma mbagħad għandek responsabilitajiet u trid iġġorhom, speċjalment mill-partiti. Di rajnija, dil-biċċa xogħol, rajnija li fejn ġew partiti anke fi żmien il-Covid ħarġu jikkondennaw anke l-medja tal-partiti ħarġu jikkondennaw il dawk in-nies li kellhom narrattiva differenti fuq il-Covid, tiftakru, ġifieri, u mbagħad fl-aħħar naqra insomma lejlet l-elezzjoni ftit xhur għanajtek qabel l-elezzjoni għax raw illi l-istorja bdiet tinqaleb u bdiet iddur anki kontra l-awtoritajiet mill-poplu għaliex kien hemm ħafna liġijiet drakunjani li mbagħad bdew ħolqot anomalija sħiħa u l-Partit Nazzjonalista fuq pariri li natawlu bda jdawwar insomma daqsxejn it-trajettorja u vera dawwar it-trajettorja imma kienet tard wisq u ħadd ma nisa għaliex
nirringrazzja Alla illi kien hemm media dak iż-żmien żgħira, mhux biex niftaħar imma jkun parti minnha, illi bdiet tinforma l-poplu fuq dak li jkun ġara u aħna ma ninsew qatt illi anki kien Bernard Grek illi anki ried dak iż-żmien illi jkun hemm ukoll emerġenza, dikjarata emerġenza pubblika u f'dak il-każ imbagħad l-istorja kienet tkun ħafna differenti ma għanejtek mill-Prim Ministru ma kienx aċċetta, anki alla volja kien hemm żmien fejn kien hemm fil-bidunet emerġenza pubblika u wieħed jifhimha, però tajjeb li l-istorja nkiteb kif inhi u titħalla tibqa' tingħad hekk kif inhi. Tajjeb u aħna dak ix-xogħol tiegħi jiena illi nibqa' nfakkar l-istorja hekk kif kienet u fil-verità assoluta. Jiena nikkondanna ovvjament mhux fisem il-libertà tal-espressjoni, għax il-libertà tal-espressjoni dik li u kulħadd għandu dritt jgħid li jrid, però issa nistenna l-istess nies illi kundannawha jagħmlu apoloġija u jagħmlu apoloġija immedjata fuq dak illi għamlu ta' fl-Assembly Kat. Ovvjament naħseb jiena din tal-hate speech hemm bżonn illi liġa hate speech hemm bżonn titranġa, ġifieri titranġa tal-imod illi jitneħħa dak li hemm, mhux tiżdied, jitneħħa dak li hemm u jibqa' biss f'każ illi jkun hemm theddid, hemmhekk nifhimha u l-pulizija tittervjeni bla dubju ta' xejn, ġifieri ħadd jgħiddek b'ħajtek, xi ħadd jgħiddek ġie għalik, eċetera, hemmhekk nifhimha, però dina li forsi wieħed jgħidlek ċuċu li ieħor jgħidlek baħnan u li ieħor jgħidlek kemm inti injurant u daw ċuċati għandhom jispiċċaw u għax forsi jgħajjar il-dak bil-kulur daw għandhom jispiċċaw u għandu jkun hemm ovvjament għatem il-liġi tal-libel u l-liġi tal-libel jibqa' jotta l-kulħadd, però din ħaġa nibqgħu bil-hate speech. U intallaw in-nies il-qorti billi nużaw il-fondi pubbliċi għax wara kollox din tiġi li l-pulizija kontra min ikun akkużat li jagħmel hate speech jidum sena, jidum 2, jgħamilhom iktar, għatilaw nies il-qorti, jirbaħa jew jitlifa, dan ikun tilifa għaliex imbagħad il-midja kun għamlet lek sara kważi irreparabbli, ismek jibqa' mċappas anke jekk kun irbaħta, jiġru każi illi jittallaw u ma nisimgħux iktar baħbarhom, allura jekk jien naf ktibt li Mario Camilli rittalla l-qorti minħabba hate speech u mbagħad ma nerġax nikteb lura dan rabaħa għax Mario Camilli forsi ma jkun ħadd ma jkunx persona pubblika, allura m'għandniex għalfejn nagħmlu follow-up, allura da mbagħad jispiċċa jibqa' mċappas ħajtu kollha li xkull min jarah da jgħid dak it-tressa l-qorti u aħna Malta ma ngħidux tressa tallaw il-qorti għax sabuh insomma ħati tajja kważi għamlu ħati qabel ma tkun insomma qetet u għalhekk qed ngħid u nitlob il-liġijiet tal-hate speech jispiċċaw u jibqgħu dawk tal-libelli, forsi jissaħħu dawk tal-libelli, nifhimha tajjeb anzi tajjeb illi xi ħadd illi wieħed li jagħmel libell u mbagħad ta' favorih għandu jkun hemm iktar ħanejtek forsi iktar flus involuti dak li jkun jitlifa li taħallas iktar lill-parti li jkun għamel l-azzjoni ħażina kontrih u hemmhekk iva u naqbel, assolutament naqbel. Però żgur li mhux se naqbel illi nagħtu xi dritt jew ngħajjat għal xi dritt jew nagħmel xi kampanja jiena personali żgur li għattanzi kampanja personali tiegħi tkun dejjem illi ma nħallix is-saħħa f'idejn il-politikanti u kemm jista' jkun il-liġijiet li jgħaddu favur il-libertà tal-espressjoni noqgħod ħafna lura minħabba l-fatt illi l-istorja għalmetna illi meta l-politikanti azzardaw imissu il-libertà tal-espressjoni kienu dejjem dawk l-iktar estremisti. Tajjeb niftakru l-istorja 1933 fejn kienu nazi li wara ħruq tal-parlament insomma dawn l-għada l-ewwel malqu l-libertà tal-espressjoni, catering insomma eċetera, kienu l-faxxisti, kienu tamaw fiċ-Ċajna, kien Stalin, dawn dejjem l-estremisti dejjem il-politikanti jmissu insomma l-libertajiet tal-espressjoni dam ma jeħdux pjaċir illi jkun hemm il-libertajiet
tal-espressjoni, għax il-libertà tal-espressjoni dejjem taħdem u dejjem ħadmet kontra il-politikanti. Ġifieri għalhekk allura jiena żgur li mhux se naqbel qatt illi ikun hemm iktar babis iktar milli hemm anzi jitneħħa dak li hemm u ma jkun u kemm jista' jkun politikanti ma jiddefsux fil-libertajiet u żgur illi żgur mhux fil-libertà tal-espressjoni. Ovvjament għax jiena imġarrab fis-sens mhux waħdi, imġarbin fi żmien il-Covid li anke rajna milli social media ninqataw minn fuq għax niktbu kelma jew nikbu xi ħaġa li aħna konna qed nemmnu fija, il-medja kollha ċensuratna, stidniniet qatt ma stidnuna, ma kienx jaqbillhom jistidnuna għal raġuni li aħna kellna dak illi llum qiegħed joħroġ fid-der fejn jaraħ kulħadd imma aħna konna qed ngħiduh 4 snin ilu u llum qiegħed joħroġ qatmet illi kulħadd kellu raġun, però kulħadd kellu dritt jgħid tiegħu. Tajjeb u ħadd ma kellu dritt illi jiċċensura il-dak u ieħor minn dak illi kien qiegħed jgħid. Ovvjament aħna nħalqet bħala midja nħalqet biex nagħtu iktar libertà lin-nies tal-li tajna il-libertà lin-nies anki wara xahar biss ittellajna l-qorti u għadna l-qorti għaliex imħarka mill-pulizija u hawnhekk narġa' ngħid biex taraw kif taħdem l-istorja illi inti tiġi mressaq mill-pulizija, mill-fondi pubbliċi kontra ċ-ċittadin u ċ-ċittadin jiddefendi ruħu għalkemm il-Kostituzzjoni tigi dritt li jiddefendi ruħek mingħajr l-użu tal-avukat imma inti mbagħad jkun jaqbillek anke jekk mhux tifhem tqabbad avukat u toqgħod daħħadek quddejk fil-but u toħroġ il-flus biex inti tiddefendi ruħek tirbaħ jew titlifa il-kawża kiddumlek palma qed ddum tagħna issa dieħla fit-tielet sena tagħha ħadala sentejn u għadna d-telejn u niżlin insomma l-qorti niddefendu il-wiċċna insomma minn dawn l-akkużi li saru fil-konfront tagħna nirbħu xew nitilfu insomma għaddejna diġà sentejn plus. Tajjeb jiġifieri dak illi dan li qed ngħid allura aħna ġarrabna fuq il-ġilda tagħna kif qed ngħid fi żmien il-Covid, eċetera, u allura qed noqogħdu ħafna attenti u minn bħali jifhimni sew illi ma nistgħux noffordjaw illi il-libertà tal-espressjoni tiġi fidel politikanti u tiġi b'xi mod maġuna iktar milli diġà maġuna ħażin fil-fehma tiegħi tajjeb għax daħlu ċertu liġijiet li ma kellhomx għalfejn jiddaħħlu għaliex hemm narġa' nirrepeti il-libel. U iktar dawn ma jagħmlu liġijiet u l-iktar ma jafsu fuq il-liġijiet iktar nies ħajittellaw l-qorti u ħajittellaw l-qorti bil-kriminal fejn il-pulizija u l-fondi pubbliċi jagħmlu tajjeb kontra il-persuna insomma li tkun allegatament imtella l-qorti li għamlet xi hate speech tajjeb u kif qed ngħid tintrabaħ u tintilef jgħaddu snin. Issa wieħed forsi jista' jkun illi jsibu b'xi mezz illi talaw l-qorti fuq hate speech għax iridu b'xi mod għalhekk nibża mill-politikanti ikun jridu jgħalqulu ħalqu jgħidu mela ħanaqbdu l-Marja Kamilli għaliex dan xewka f'sormla bil-Malti mont tallaw il-qorti u jirbaħ jew jitlifa ħallu jittertura ruħu sentejn jew 3. Ovvjament jien ħankun ta' eżempju għall-oħrajn, l-oħrajn jibdew jibżaw jitkellmu u nibdew nagħlqu iktar lin-nies u l-poplu. U l-poplu inġibuh iktar bis-sarima maħalqu jien għalhekk nibża u għalhekk jixelula ħafna bozzot ta' kontra dawn l-affarijiet u kontra dawn il-liġijiet li forsi anke qed jiġu b'xi mod proposti ħanejtek anki forsi anki fih dan l-Unjoni Ewropea anki din ħanejtek il-mewġa anki ta' ċensura kontra TikTok u kontra ċertu pjattaformi u kontra dik u l-oħra u mbagħad nibdew nieħdu chances biex l-estremisti u f'dal każ l-estremisti xellugin għax bħalissa huma l-iktar li qed jippruvaw daħlu dal-affarijiet għax imbagħad ifhimni mhix għax hemm xi differenza bejn l-estremisti tal-lemin għaliex dawn fl-aħħar mill-aħħar sija xelluk estrem u sija l-lemin estrem dejjem jadvokaw
għal-ċensura fuq il-libertà tal-espressjoni, ġifieri għal min jgħid forsi għal-woke li forsi qasjaf xi huma woke u minn fejn bdew u minn fejn kienet l-oriġini tal-woke. Millun orrajt il-woke ġie parti mix-xelluk estrem, però ukoll anke fuq din hemm xi tgħid għaliex propju il-woke ma bidix mix-xelluk estrem assolutament imma bida mill-Afro-Amerika. Tajjeb fejn dawn insomma kienet bdiet fin-1900, 1930 mhux se żball anke kien hemm xi kanzunetti rigward l-affarijiet fejn dawn to stay awake, imma kienet minħabba li l-oppressjoni fuq is-Suwed li bdew jiġu rrejpjati eċetera, eċetera, allura kienet stay awake u minn hemmhekk bida l-woke imma mbagħad bida jmixi iktar quddiem u mbagħad eventwalment ġie fidejn il-Black Lives Matters. Mbagħad il-liberali som ħaduha wkoll din il-woke u għamluha tagħhom ħanejtek u llum spiċċat l-ideoloġija tal-woke f'idejn ix-xellugin estremi, però forsi anki il-lemin ħanejtek estrem minħabba l-fatt illi l-lemin estrem fih danu hemm ċertu ħanajtek kontra is-Suwed f'dal-każ biex nitkellmu straight forward, allura kienu kontenti li il-woke jitfawwa u jaraw kif jagħmlu biex iħammġuha u jitfawwa fuq il-liberali jew inkella x-xelluk estrem u allura hawnhekk toqgħodu attenti għaliex jien dejjem noqgħod attent kemm mill-estrem xellugi kemm mill-estrem lemini għaliex dawn it-tnejn fl-aħħar mill-aħħar huma tal-istess pezza, ġifieri m'hemmx taqsel it-tnejn huma tal-istess pezza u l-istorja naqra fuq l-istorja jinduna kemm dawn huma l-istess munita tajjeb kull mem id-dawwara u taraw ċuħ differenti, però l-munita hija waħda, u dik hija dawk huma l-estremi l-xelluk il-lemin huma bażikament l-istess u l-istess it-tnejn li huma jagħmlu. Mela, naħseb domt ħafna nitkellem f'dan live, mela nawgura lill-Sinjura Felicia Brincat tar-rebħa li għamlet, mhux biss għamlet ir-rebħa hi, imma r-rebħa mela il-poplu kollu u r-rebħa għamlet wkoll il-libertà tal-espressjoni. Jiena dejjem nħeġġeġ in-nies jitkellmu u jibqgħu jitkellmu bil-mod ovvjament fil-libertà tal-espressjoni, fil-parametri tal-libertà tal-espressjoni, jiena anke aħna bħala ċannel ġifieri qatt ma nagħlqu da kull ieħor, ovvjament kull kumment jġib responsabilitajiet u jista' jġib anki libelli, ovvjament, għaliex x'tgħidu u x'ma tgħidux ikun qiegħed hemmhekk għall-pubbliku li jara dak li jkun qed tgħidu u jekk intom forsi tkunu qegħdin turtaw jew toffendu jew inkella mhux qed tgħidu l-verità f'dawn il-kummenti jiena ma nkunx naf. Ovvjament ma nistax inkun naf kull kumment li jintqal jekunx veritier jew le, però mbagħad ikun hemm ħadd ieħor forsi qed jara l-kummenti u tistgħu tispiċċaw mhux fuq hate speech biss imma anki fuq il-libertà fuq libelli. Insomma, l-għat toqgħodu iktar attenti. Jena dejjem nissuġġerixxi il-kommenti jkunu kostruttivi, għaliex komment kostruttiv ikun bis-sens tajjeb bħalma tħadditna ġina minna programmi f'dal istudju fejn bħalissa fejn tkellimna fuq il-libertà tal-espressjoni, ftaħer kelli Salvo Mallija u n-nies oħrajn il-Melkim u tkellimna fuq il-libertà tal-espressjoni, insomma sa fejn għandha tibda sa fejn għandha tasal u tieqaf, insomma. U kważi qbilna fl-istess prinċipju. Minn hawnhekk bib insemmilkom għax ħalleb neqpa' ngħid. Grazzi lil kulħadd.